Issa huwa żmien li b'viżjoni nippreparaw lis-settur tat-turiżmu għall-futur wara l-irkupru mill-pandemija. Hekk stqarr il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo waqt laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni Maltija għas-sidien tar-ristoranti u l-lukandiera l-MHRA. Huwa spjega kif dan iż-żmien is-settur tat-turiżmu wara biċ-ċar li l-partijiet kollha involuti fis-settur kienu kapaċi jdawru l-isfidi f'opportunitajiet. Huwa stqarr li issa huwa żmien opportun li jitfassal pjan għas-settur b'viżjoni għal 10 snin li ġejjin. Lan tagħna huwa dik li nissaħħu lkoll kemm aħna ikollna viżjoni ċara dwar kif ser nagħmlu s-settur turistiku verament sostenibbli għal pajjiżna bilan illi jkollna anke prodott aħjar f'pajjiżna u fil-waqt illi niġbdu n-numri tat-turisti lejn pajjiżna naraw kif il-pajjiż tagħna jkun destinazzjoni ta' eċċellenza fil-qasam turistiku. Il-President tal-MHRA Tony Zara spjega kif dan iż-żmien diffiċli fis-settur l-għajnuna tal-Gvern kienet kruċjali hekk kif fi kliemu il-Gvern daħal forċina u refa' parti mill-peace, stqarr li bekk il-Gvern salva ħafna impjiegi fis-settur. Dalwaqt nibdew naraw ir-riżultat tal-vaċin, naħsbu illi sa April nibdew naraw in-nies ġejjin lura hawnhekk u allura issa huwa żmien li rridu nibdew nippjanaw għal-return ta' dawn it-turisti. Stqarr li l-ewwel objettiv issa għandu jkun l-irkupru mal-art tas-settur biex wara mbagħad jibda tħaddim ta' pjan b'viżjoni fit-tul.